mela ħnaqraw issa mill-Littra lill-Efesin, kapitlu 5 vers 25. Pawlo qed jindirizza wara l-indirizza lin-nisa biex jissottomettu għal żwieġhom, issa ikkellem lill-irġiel u jgħidulhom irġiel ħobbu n-nisa tagħkom bħalma wkoll il-Kristu ħabb il-Knisja u ta' lilu nnifsu għalija. Sabiex iqaddisha billi naddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma sabiex hu jippreżenta għalih nnifsu bħala il-Knisja glorjuża, bla m'għandha teba jew tikmixa jew xi ħaġa mit-tagħli ħwejjeġ, iżda sabiex tkun qaddisa u irreprensibbli. Hekk ukoll l-irġiel misshom iħobbu n-nisa tagħhom infushom bħalli kieku ġisimhom stess. Min ħobb il-martu iħobb lilu nnifsu. Għax ħadd qatt ma bad lill-laħmu stess, anzi imantnieh u jossu bħalma wkoll il-Kristu jagħmel mal-Knisja għax aħna membri ta' ġismu. Għal din raġuni ir-raġel se jħalli l-missieru u l-ommu u se jkun imwaħħal ma' martu u jsiru tnejn laħam wieħed. Dan huwa misteru kbir. Imma jien qed ngħid għal Kristu u għall Knisja. Madankollu intom ukoll kull wieħed minnkom għandu jħobb hekk il-martu bħalu nnifsu. U l-mara tara li tirrispetta il-żewġa. Amen. Nitolbu missieda smawiet. Aħna rridu nqumuk bħala Alla ta' safa, Alla ta' dussija li ma bħala. Alla l-qudiemek l-anġil tas-sema jagħtu wiċċhom u jgħidu l-xulxin kontinwament qaddis, qaddis, qaddis. Nitolbuk għalhekk malaj biex tagħtina illi skont l-istandard illi inti tajtna l-istandard tal-Vanġelu fejn naraw l-imħabba tiegħek esibita, hekk ukoll mulej aħna nittrattaw il-xulxin bġieħ, rispett, imħabba, kemm il-mara ma' żewġa, ir-raġel ma' martu, il-ġenituri ma' l-ulied, nitolbuk mulej biex tbierek il-familji tagħna u aktar minn hekk mulej li aħna nestendu l-imħabba tagħna lejn il-proxmu kollu tagħna, in-nies li nafu li huma maħluqa fuq ix-xbija tiegħek u fuq l-immaġni tiegħek. Tolbuk għalhekk mulej biex dan is-sens għandna mill-ġdid. Propjament kif għadna kif kantajna. Dejjem hemm lok għal avvanz, dejjem hemm wisa għal miljorament. U nitolbuk mulej biex tagħmilna nies qalbina ħalli dak li aħna nisimgħu mill-kelma maqazza tiegħek infittxu li nittraduċuh f'emil tajjeb man-nies ta' madwarna u dan tolbuh għal ġieħu l-glorja ta' ibnek Ġesu Kristu. Amen. Fil-Bibja nsibu l-istorja ħelwa meta Abram fil-xuħitu qabbat il-għaddej tiegħu biex isifer fil-Mesopotamja u isib tfajla xebba għal ibnu Iżak. Iżak sara kien għadu mhux miżżewweġ u Abram allura skont id-drawwa ta' dak iż-żmien ħal inizjattiva biex isib xebba denja għal ibnu. Iva dan ħada l-vjaġġ u fil-provvidenza talla iltaqa' ma' Rebekka illi ħaditu d-dar u temat lilu l-qaddejja l-oħra l-ġimla tiegħu u finalment sewa trid tmur ma' dar raġel u jqallu iva. U allura din marret biex tiżżewweġ xi ħadd li qatt ma kienet ratu, qatt ma kienet iltaqa' miegħu. Il-Bibja tgħidilna li meta ratu l-ewwel darba Iżak kien fl-għelik qed immedita u żżewwiġha qed nikkwota hawnhekk, iżżewwiġha u ħabba. Iżżewwiġha u ħabba. Propjament il-kontra ta' ħafna drabi dak li jsir illum. L-ewwel imħabba ta' romantiċiżmu u mbagħad jiżżewġu mbagħad jintesa' kollox. Imma hawnhekk għandna storja ħelwa ta' mħabba. Hemm storja oħra ta' mħabba fil-Bibja. Rut il-Moabita, Rut li kienet pagana, kienet miżżewġa raġel Iżraelita u Romlot mitilha raġel u il-kunjata qaltilha jieħu lura l-pajjiż f'Iżrael, smajt li l-aks spiċċa issa u qaltilha fejn tmur inti ħammur jiena u Alla tiegħek ħajkun Alla tiegħi. U baqgħet
tinsisti li trid tmur magħha u hemmhekk allura fil-Iżrael kienu foqra, mara xieħa u mara armla u Naomi il-kunjata batita biex tlaqqat iżbul mill-leliqi waqt il-ħsad. U hemmhekk iltaqet ma' Boaz u eventwalment Boaz li kien raġel sinjur wasal biex iżżewweġ il-din mara fqira illi ma kellha xejn. Storja oħra ħelwa ta' mħabba. Jerġa' storja aktar impressjonanti hija il-profeta Hosea, profeta Albini, profeta tant ġenerus li Alla qallu biex jiżżewweġ mara Gomer u fżaħ minn qabel illi din ħataqlibilu u ħatkun infidila lejh. Hosea ħada kellu tfal minna u Iva beda jinduna li kienet qed taqlibilu qed tmur ma' irġiel oħra, però xorta waħda baqa' jħobba. Hawn hija l-lubija l-imħabba ta' Hosea li tixbaħ l-imħabba tagħna. Illi minkejja li kienet qiegħda tġiblu malafama u għajb u mistħija baqa' xorta waħda isus għalija ifittixa darba saba fil-suq tal-Ilsira, skjava kienet dawn li kienu ħobbuha li kienu qegħdin jasruha bħall-ummija, issa kienet mormija offruta għall-bejħ. U Hosea xtra u għalilha inti tiegħi bil-patt għax kien iżżewweġha u inti tiegħi wkoll għax ftejtek. Ħallas għalija biex jerġa' joħodha għandu u jkompli ħsiebha u jħobba. Dawn l-istejjer mhumiex fittizji, jiena d-dar għandi volum daqshekk ta' stejjer osra ta' mħabba u taqrom u tieħu pjaċir. Dawn huma stejjer li ġraw, stejjer li verament seħħew u huma illustrattivi ta' realtà wisq ikbar. Huma stejjer ta' mħabba illi b'xi mod jew ieħor juruna imħabba reali ola akbar u iżjed nobli. Dawn il-stejjer huma minsuġa fi-storja wisq oħla u aktar profonda. L-imħabba li għandu Kristu lejn il-Knisja tiegħu. U jekk ikollna ngħidu illi l-istorja kollha tad-dinja, l-umanità fuq l-art, il-fatt li Alla ħalaq ismewwitu l-art u l-bniedem fuq l-art. Kif nistgħu nifhmuha l-aħjar mod? Hemm ħafna teoriji u ħafna filosofiji. Però l-Bibbja tissuġġerilna illi l-aħjar mod kif inħarsu lejn l-eżistenza tagħna fuq l-art hija li aħna Alla jridna nkunu involuti, nkunu minsuġa fl-istorja tal-imħabba tiegħu innifsu. Imħabba tiegħu innifsu lejna. Din hija l-ġrajja universali. Il-ġrajja ta' Alla fl-inkontru tiegħu mal-bniedem illi irribella kontra tiegħu bħal Gomer il-mara ta' Hosea, tlaqnieh il-Alla, morna biex insibu l-imħabba tagħna foqsma oħra, fejjun oħra illi rajna li kienu diżappuntanti u Alla xorta waħda minkejja li aħna bidinbin, minkejja li aħna ħanajt il-kelma, li bnijielu u din hija figura li Alla jużata spiss fil-Bibbja. L-idolatrija meta aħna naduraw u nħobbu Allat oħra li vvintajna għalina nfusna. Dik hija żena. Hija immoralità kontra Alla. Alla li jħobb u inti m'intix qed tirrispondi għall-imħabba tiegħu. Dan huwa l-messaġġ ċentrali tal-Bibbja kollha. Għalhekk inkitbet il-Bibbja, għalhekk Ġesu ġie fid-dinja, il-ħajja tagħna bil-kumplessità, bil-batijiet, bil-ferħ, kollha tagħmel sens biss jekk nifhmuha illi Alla qiegħed jinseċ kapulavur ta' mħabba. Magħna u bina. Alla ħabb l-ibnu kemm ilu jħobbu l-ibnu mill-eternità. Kienx hemm bidu. Alla ħabb l-ibnu daħal f'patt miegħu biex jagħtiha għarusa. Biex jagħtiha għarusa.
propjament bħalma Abram qabbat lill-qaddej tiegħu għallu mur u sib għarusa dak il-qaddej huwa rappreżentattiv tal-Ispiritu Santu bibgħut fid-dinja biex jiġbor għarusa għal Kristu, għal liben Alla. Dinja l-ġrajja illi qiegħda sseħħ fostna minn ġurnata l-oħra jekk ma nirrealizzawiex nkun qegħdin nimissjaw ħafna. Nkun qegħdin nimissjaw attwalment il-għan tal-eżistenza tagħna. Li l-Bibja li tiddikjara Alla huwa mħabba meta ma narfu jiġik l-imħabba, meta maħniex nesperjenzjawha. Nkunu bħal Gomer fl-ar tagħha, mitluqa, abbandonata, marradija, fqira, ħadd ma jrida. Alla qiegħed jirrikjamana, Alla qiegħed irid jirbaħna lura għalih innifsu, propjament bħalma għamel Ħosea. Alla fil-bidu meta ħalaq il-bniedem Adam, l-ewwel bniedem, Alla ipprovdilu sieħba lill-Adam. Sieħba meħuda minn laħmu u minn għadmu, minnu nnifsu. Hekk ukoll Kristu appuntu sar bniedem bħalna biex ikun bniedem litteralment u f'kull sens bħalna il-bnedmin. B'eċċezzjoni waħda li Ġesu ma kienx midneb bħalna. Il-bniedem normali huwa bniedem li jirrispondi għal mħabba Alla. Aħna ninsabu f'sitwazzjoni antipatika, tajjeb, illi qegħdin nollu l-pon kontra Alla, qegħdin noħduha kontra tiegħu meta huwa nafu li huwa l-fonti ta' kull mħabba u ta' kull ħniena. Appuntu Ġesu sar bniedem biex magħna jissieħeb eternament għal dejjem, frabta għal dejjem. Boaz seta faċilment meta Rut resqet lejh bil-lejl u marret intasbet u raqdet ma' ġenbu u ħasditu u bil-mossa li għamlet tistidnu biex jiżżewwiġha. Però l-għada għalila ma nistax niżżewġek għax hemm wieħed li huwa eqreb minni illi suppost u għandu dritt u l-obbligu li jiżżewġek, però meta saqsew imbagħad lil dan it-tali ma rridx. Għal jekk ħaniżżewwiġha ħanipperikola l-qagħda finanzjarja u kummerċjali tiegħi ma qabillux. Frattant Boaz avolja kien jaf illi ma qabillux jiżżewwiġha, xorta waħda żżewwiġha. U dik hija l-mħabba. Illi Kristu illi huwa magħruf u adorat fis-sema mill-anġli eternament. Minħabba fina, isimgħuha, minħabba fina ftaqar sar fqir biex bil-faqar tiegħu aħna nsiru sinjuri. Jekk din l-aħbar ma teċċitakx, jekk din l-aħbar ma tqanqlikx, Alla qal minn qabel x'kellu jagħmel permezz ta' Boaz il-lat eroiku tiegħu illi iva niżżewġek Rut. Għavolj inti fqira, għavolj ma toċċalija, imma nħobbok. Allura, Kristu wkoll beda biex feda l-arusa tiegħu. Bħalma wkoll għamel Ħosea. Ħosea mar u fittixa u ħallas għalija b'ammonti ta' xejr u bil-flus, bix-xekel, ħallas għalija biex jerġa' jakkwista għalih nnifsu. Kristu fdina. Għajdu li intom, demmu stess. Illi inti tħallas prezz, avolja prezz eżorbitanti biex takkwista xi ħaġa, forsi għandek raġun. Imma li tagħti ħajtek biex ħaddieħor ikun aġevolat bik, Ġesu ħallas għalina b'demmu stess. Fl-Apokalissi naqraw illi l-qaddisin fis-sema ikantaw kanzunetta ġdida billi jgħidu denju int qed jgħidu lil Ġesu, denju int biex tieħu l-iskroll u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax inti qtilt u b'demmek xtrajt għal Alla persuni minn kull tribu u l-sien u poplu u ġens. Ara, kif aħna involuti f'din l-istorja li qal mill-pajjiżi kollha tad-dinja, inkluż dal-pajjiż ċkejken, Alla qed isejjaħ għalih nies biex ikunu tiegħu, mifdijin, ma ħaqhomx Gomer bebda mod. Kieku Ħosea qal issa alright la vera avvilitni u ħamrit li wiċċi man-nies u qalbitieli, ħalliha titlaq. U se tagħmel hekk. U kienu kollu raġun jagħmel hekk.
Però Alla għażel l-Ħosea biex jiżżewġ il-din mara biex Ħosea iservi ta' stampa tal-imħabba divina Alla kif jitratta magħna mingħajr ma nimmeritaw xorta waħda nakkwistaw mill-barkiet tiegħu. Din il-tema tal-imħabba Alla l-arus. Il-poplu tiegħu jifforma l-arusa tiegħu tirrepeti ruħha sikwit fl-iskrittura. F'Iżajja pereżempju 54 jgħid tibżax għax int mhux se taqa' fil-għajb. Qed ikellem l-Iżrael hawnhekk, il-poplu tiegħu. Lanqas ma tħossok umiljata għax int mhux se tkun iddiżonorata. Iżda int se tinsa l-għajb ta' żożitek u l-infamja ta' meta kont armla mhux se tiftakar iżjed għax żewġek u dak li għamlek. Ir-raġel tagħna huwa dak li huwa l-ħallieq tagħna. M'hemmx paragun. Aħna trab. Alla huwa spiritu infinit fil-qdusija, fit-tjieba tiegħu. U frattant li jażel li jiżżewweġ magħna. Ta' rabta mill-eqreb. Għax inti li kollok ħabib hemm relazzjoni vera, imma l-eqreb ir-rabta l-aktar intima li teżisti fuq wiċċ l-art hija r-rabta ta' żwieġ vera, il-patt ta' żwieġ. Walla qed jgħid żewġek u dak li għamlek li ismu huwa s-Sit tal-Eżerċiti u l-feddej tiegħek huwa l-Qaddis ta' Iżrael li hu msejjaħ Alla tal-art kollha. Għax is-Sit sejjaħlek bħalma għandna l-qaddej ta' Abram li siefer fil-vjaġġ skabrus twil biex isejjaħ il-Rebekka biex tmur tiltaqa' u ssir il-mara tal-raġel illi sa dakinhar kienet għadha ma ratux. U dik hija l-pożizzjoni tagħna. Aħna rrispondejna għall-Evanġelju. Nemmnu fi Kristu għalkemm għalissa ma narawx, però nafu illi iva, il-qaddej għalinna dwaru u għalinna kemm hu Sinjur u għalinna kemm ħobbna. U allura is-Sit sejjaħlek bħala mara abbandunata u mtaqla mill-ispiritu mqar bħal mara taż-żożija meta irriġettata jgħid Alla tiegħek. Għal mument qasir tlaqtek, iżda b'kumpassjoni kbira se niġbrok. Għal darb'oħra l-att tal-ħnina tal-kumpassjoni li jiġborna anke mill-qiegħ, mill-ħmieġ, mid-disgrace tagħna, mill-viltà, mill-ingratitudni tagħna. F'dadija ta' rabja jkompli jgħidilna ħbejt wiċċi minnek għal mument. Iżda bimħabba soda u dejjema se jkolli kumpassjoni minnek, jgħid is-Sit il-feddej tiegħek. Kif bliema mħabba jħobbna Alla mħabba soda u dejjema. U dejjema. Is-soċjetà tagħna tbati minn ħaġa waħda illi mħabba tagħha mhijiex soda. Hija mħabba sakemm jaqbilli u kif jaqbilli. Jekk nara li m'hemm xejn għalija ta' profitt nabbanduna kollox. Le, Alla jħobbna b'imħabba soda u dejjema. Kif nistgħu l-aħwa. Ma nirrispondux għal din it-tip ta' mħabba. F'Ħosea wkoll Ħosea kapitlu 3. Ħosea qed jirrakkonta u jgħid imbagħad qal lil-mulej erġa' mur. U ħobb mara maħbuba minn wieħed ieħor qed jgħidlu l-Ħosea. Mur ħobb mara li tiegħek għax iżżewwixta ma bħalissa hija maħbuba minn raġel ieħor. Il-weġa fil-qalb. Meta inti trid kull ġid u kull barka lis-sieħba tiegħek u taf li dis-sieħba tiegħek ma tridekx. U tellitlek ma' ħadd ieħor. U għal qed jgħidlu erġa' mur u ħobb mara maħbuba minn raġel ieħor. Hija mara adultera. Bħalma jħobb il-mulej lil Iżrael. Għalhekk kien qiegħed jinqeda b'Ħosea biex jagħtina parabola ħajja, storja ħajja ta' xi tfisser imħabtu u sakemm twassal imħabtu. Xi ħaġa li aħna ma noħolmux li nagħmluha vera jew le, ma noħolmux li nagħmlu, imma li jagħmilha. Bħalma jħobb il-mulej lil Iżrael għalkemm huma idur lejn allat oħra u jħobbu l-ftajjar ta' żbib kienu marru lura għall paganiżmu. Ħosea jkompli jgħid jiena xtrajta lili, xtrajta lura li għan nifsi, bi 15 il-biċċa tal-fidda.
ħallas il-flus għalija. U b'omer xejr u nofs omer xejr. U għettila, intu qotmijaj għal żmien twil. Ma tiżnix u ma tkunx ta' raġel ieħor hekk kienu koll inkun għalik. Reġa' afferma. Reġa' tambrilla illi hu iħobba akkosta kollox. Jista' jiġri x'jiġri, Alla ħabna u jibqa' iħobbna. Il-patt tal-Alla li jissemma. Anke Ġesu finalment imbagħad għamel patt ġdid, patt superjur, patt taħjar, patt li fih ingawdu l-maħfra tal-Alla minn issa stess. Il-patt tal-Alla huwa l-ħalfa tal-erosija tiegħu. Alla bħal kieku qed jaħlef. Qed jagħtina kelma solenni, kelma soda, kelma stabbli, illi hu għad ikun tagħna u aħna nkunu tiegħu għall-eternità. Ħosea 2 Alla ikellem il-poplu tiegħu jgħidlu jiena se narsek miegħi għal dejjem. Se narsek miegħi għal dejjem. Iva se narsek miegħi fil-ħaq u l-ġustizzja. F'imħabba soda u kumpassjoni u se narsek miegħi bil-fedeltà. Alla li ma jsirx il-patt tiegħu, il-weta tiegħu iżomma. Imbagħad intom se tkunu tafu l-sit. Tafu intom meta xi ħadd jitarras ma' ħadd ieħor, tajjeb, ikun qiegħed iwedu illi eventwalment għad tasal dik id-data mbierka meta aħna nkunu ta' xulxin u niffurmaw familja. L-arus fil-frattemp jagħmel minn kollox biex joġob lill-arusa tiegħu. Fil-kultura ludija li fiha nkitbet il-Bibja, l-erusija kienet tant patt serju illi kien kważi żewwiġt. Ħlief għal ħaġa waħda. L-arusa u l-arus ma jkunux għadhom resqu lejn xulxin sesswalment. Il-bqija kien hemm din il-ftehim solenni illi fi żmien sena b'wieħed ieħor l-erusija kienet dum sena, l-arus kellu jħejji post dar għall-arusa tiegħu biex meta jibdew familja ġdida ikollhom fejn joqogħdu. U propjament Ġesu hekk għalilna jien ħammur issa matul din l-erosija. Ħallikom hawnhekk likom. Ħammur nħejju post għalikom. Meta mmur nħejju post għalikom nerġa' niġi u noħodkom għandi. U nafu li meta jerġa' jiġi se isseħħ iż-żwieġ tal-ħaruf u xfiera. L-arus li għamel minn kollox biex martu jurja mħabtu jindukra u bl-erosija tiegħu ikun qiegħed jagħtiha dik il-promessa dak il-weda sagra favur tagħha. Kristu hekk għamel. Kristu għax ħabna tali nnifsu għalina. Kristu ħabb il-Knisja. Il-Knisja hija l-miġema tan-nies kollha matul iż-żminijiet li xi darba oħra jemmnu l-Evanġelju. U allura jirċievu l-imħabba tagħha. Kristu ħabb il-Knisja u tali nnifsu għaliha sabiex iqaddisha billi naddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma sabiex u jippreżenta lih innifsu bħala l-Knisja glorjuża bħala m'għandha ebda makkja, ebda difett, ebda tikmixa. Bħalissa Kristu qed jipprepara lill-arusa tiegħu. U nħarsu lejn anfusna u lejn xulxin nara ħafna difetti vera. Ma Kristu qed jippreparana biex finalment tkun Knisja perfetta qudiemu. Knisja bla tikmixa. Knisja mingħajr ebda teba. Knisja qaddisa, irreprensibbli. Knisja xierqa għalih u xfiera. Bħalma propjament għamel Boaz. Boaz finanzjarjament u kummerċjalment ma kienx jaqbillu imma xorta waħda iżewweġ ir-Rut u ħada fiħdanu, ħaħsieba u xfiera. Is-salvazzjoni hija l-libsa tat-tieġ tagħna. Il-fatt li Alla salvana. Diġà qed jgħidilna nara, ippreparaw li konfuskom libsa tat-tieġ. Tgħidu li x'tista' tkun din il-libsa tat-tieġ għal dakinhar imbierek meta aħna niltaqgħu wiċċ imwiċċ mal-ħarus tagħna. F'Iżajja 61 jgħidlek. Se nifraħ qatih fis-sit. Ruħi teżulta, ruħi titaxxaq falla tiegħi. Għax libbisni bil-bies is-salvazzjoni u kebbibni b'mantar tal-ħaq, aħna li konna arwenin u mormijin bħalma kienet Gomer, il-mara ta' Ħosea. Alla libbisna b'mantar tal-ħaq.
Il-ħaq ġifieri aħna sewwa miegħu. Li Alla laqana issa. Bibni b'mandar tal-ħaq bħal magħrus jirtaqam b'girlanda u bħal magħrusa tiżżejjen bil-ġojjelli tagħha. Għal darba oħra, naraw kif Alla jieħu l-inizjattiva biex jirbaħna għalih innifsu. U infatti Ġesu mhux darba jew tnejn qabbel is-saltna talla ma' festa ta' tieġ. Sultan li għandu iben u jorganizza din il-festa ta' tieġ, joqtol il-barrin tiegħu u l-oġġiela msemna u jibgħat il-qadija tiegħu biex jistiednu lin-nies. In-nies dew jġibu l-iskużi. Raġa bagħathom, għallhom morru fl-isqaqien, morru f'solbin it-toroq. Stiednu l-kulħadd biex id-dar tiegħi timtela. Biex is-sala tat-tieġ tiegħi timtela. U dawn hekk għamlu. Il-festa tat-tieġ però meta mar is-sultan jindies mal-mistiedna. Kien hemm wieħed illi ma kienx libes il-libsa tat-tieġ illi s-sultan jagħti lil kull wieħed mill-mistiedna. U qallu ħabib, kif tħall dawn bla ma għandek libsa tat-tieġ? U ħafna nies jidrilhom li huma rrispondew għall-imħabba tagħha, però għadhom mhumiex libsa dik il-libsa tas-salvazzjoni, il-libsa tal-ġustizzja tagħha li jagħtilna fuq il-merti ta' Kristu. U ta' Kristu waħdu. Alla jilqana biss fuq it-termini tiegħu. ċoħe billi aħna u jodna ġusti qudiemu permezz tal-fidi tagħna fi Kristu Ġesu li miet għal dnubietna u kien imqajjem ukoll għal ġustifikazzjoni. Il-bqija bħal dak ir-raġel li ma kienx libes il-libsa tat-tieġ kaċċewh il-barra. Kaċċewh il-barra fejn hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Ġifieri jista' jkun qrib il-Knisja. Jitħallat mal-Knisja ta' Kristu. Ma jkunx membru fiha, membru ħaj fiha. Ekku, kull tieġ u kull żwieġ jinvolvi preparazzjoni tajba. Din nafuha, ħafna minnha miż-żewġin u nafu kemm il-żwieġ huwa sejħa għolja illi ħaqqa kull attenzjoni u kull preparament ukoll. U allura bħala l-arusa ta' Kristu aħna rridu nippreparaw ruħna għal da' żwieġ. Għal din relazzjoni ta' intimità qaddisa. Kif tajdu? Kif nippreparaw ruħna? Pawlu qal billi nżommu lilna nfusna safja għal Kristu. Jiġifieri, fil-ħajja tagħna ta' kuljum nuru li aħna nappartinu għalih. Aħna imwedin lilu. Ekku l-arusa fil-kultura l-udija kienet tagħmel. F'dik is-sena ta' Erusija kienet toqgħod attenta illi tkun fidila lejn l-arus tagħha. Għalhekk Giuseppi ħalih u skandalizza ruħu meta skopra li martu illi l-arusa tiegħu Marija ħarġet ilha ma kellu ebda idea x'kienet jiġri illi kien bl-Ispiritu Santu li Marija nislet fil-ġuf tagħha u l-anġlu kellu jispjegalu. Imma iva, matul l-Erusija l-arusa trid tkun fidila lejh u d-devozzjoni tagħha tkun lejn l-arus tagħha. 2 Korinti 11 Pawlu jgħidilna jiena arrastkom ma' raġel wieħed biex nippreżentakom bħala verġni safja lil Kristu. Imma nibża li b'xi mod bħalma s-serpent inganna l-Eva bl-astuzja jew bil-brikkunaġni tiegħu, hekk imħuħkom ikunu żvijati mis-sinċerità u s-safa tad-devozzjoni tagħkom lejn il-Kristu. U l-Knisja ħafna drabi jekk iġrila. Tibda tadura affarijiet u għallat oħra. Sallum il-ġurnata. Fil-Knisja Kattolika, per eżempju, naraw id-devozzjoni lejn min lejn Marija, l-qaddisin, talb il-qaddisin, id-devozzjoni u l-attenzjoni u l-għaxqa tal-qalb mhijiex fuq Kristu. U dik hija idolatrija. Pawlu jgħidilna nippreparaw ruħna aħjar billi nżommu id-devozzjoni ta' ruħna lejn Kristu waħdu. Ukoll nippreparaw ruħna billi nistanew fl-opri tajba. Nistanew fl-opri tajba, ġifieri l-ħajja tagħna nagħmluha produttiva fil-imħabba, fil-ħniena, fit-tieba tagħna li ħadd ieħor, għaliex dawn l-opri tajba iservuna bħala l-libsa tat-tieġ tagħna. Kwalunkwe arusa l-libsa tat-tieġ għalija hija priorità u tkun trid l-isba waħda, vera?
L-isbaħ waħda, fl-opinjoni tagħha tkun l-isbaħ tagħha. L-isbaħ libsa. U hekku, Alla tagħna biex inħejlu nfusna biex meta jiġi Kristu jsibna lebsin u preparati għalih. Fil-Apokalissi naqraw Halleluja, għax isaltan is-sit Alla tagħna l-Omnipotenti. Ħanifirħu neżultaw nagħtuh il-glorja għax wasal it-tieġ tal-ħaruf. U martu lestiet li l-anfisa, martu hija aħna. Kif ħankunu lestejna lil nfusna għal dak il-jum fenomenali? Ingħatala biex kun imlibsa bażel fin, risplendenti u nadif. Għax l-għażel fin u l-att ġusti tal-qaddisin. Aħna, il-qaddisin fuq l-art. Blatti ġusti tagħna qegħdin nilbsu din-libsa tat-tieġ biex inkunu preżentabbli għal dak il-jum. Bħalissa l-arus kif tafu huwa assenti. Ġesu stess qal id-disċipli qalilhom il-foqra dejjem għandkom magħkom imma lili mhux dejjem se nkun magħkom. Infatti huma stess rawh tiela lura fis-sema wara l-qam bil-mewt ġifiera. Ġesu qiegħed fuq l-eminja Alla, però minn hemmhekk il-Knisja ilha issa 2000 sena tistqar, minn hemmhekk għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Ġesu ġej lura apparti minn hekk biex jiġbor għalih innifsu l-arusa tiegħu. Darba qal id-disċipli għad jiġu l-jiem meta l-arus jittieħed minn għandhom. Imbagħad isumu f'dak il-jum. Is-sawm tagħna juri kemm aħna mixtieqin għal Kristu. Kemm aħna mixtieqin għalih. Kemm qegħdin nitolbu tiġi saltnatek. Kif tiġi saltnat Alla billi jiġi s-sultan. Jiġi s-sultan. Jirritorna s-sultan. Mhux vera. Kemm aħna mixtieq għalih. U aktar minn hekk, mistoqsija kruċjali. Int mistieden għat-tieġ tal-ħaruf? Se tkun hemmhekk. Xi traċedja tkun jekk minn għalik ħobżok maħbus u żejtek fil-kus, però fl-aħħar mill-aħħar tinġteħed barra bħal dak il-mistieden li daħal għat-tieġ mingħajr il-libsa. Mingħajr il-libsa adatta. Fl-Apokalissi naqraw ikteb imberkin il-mistiedna għaċ-ċena tat-tieġ tal-ħaruf. Huma nies imbierka, nies ferħana, nies ħinja, nies li iva ikunu laħqu lan tal-eżistenza kollha tagħhom illi jesperjenzjaw l-ogħla mħabba immaġinabbli. Wa tajjeb li jkollok żwieġ tajjeb, żwieġ funzjonabbli, fejn żewġek jirrispettak, fejn il-mara tħobb il-żewġa, fejn qegħdin jgħixu flimkien f'armonija, f'unità. Komunikazzjoni tajba bejnietom, qegħdin jiġbdu ħabel wieħed il-kol flimkien. Però kemm huwa aħjar li aħna nkunu f'relazzjoni tajba, f'relazzjoni ta' imħabba ma' Alla nnifsu, ma' Alla nnifsu. Ġesu jgħidilna l-parabola tas-sultan li sifer, però kien ħajġi lura. U kien hemm 10 xebbiet kollha bil-fanali tagħhom u billi mbagħad id-dawwar ma jiġi tniesu raqdu. Imma mbagħad instemet f'nofs tal-lejl wasal l-arus. U 5 xebbiet minnhom li kienu għaqlin kellhom iż-żejt kienu preparati biex jilqgħu lill-arus. L-oħrajn panikjaw il-5 l-oħra. U qalu għatuna ftit miż-żejt tagħkom, le qalu le morru xtra li konfuskom. Li ma jmux jiġi l-arus u ma jsibniex. U allura meta tinstamalajta wasal l-arus se jkollok iż-żejt fil-kus tiegħek, fil-fanal tiegħek biex tilqgħu. Waħda mill-għanijiet li nkantaw aħna. Meta l-arus jasal tkun xi preparat, inċ maħsul bid-dem pur tal-ħaruf, dik hija l-aqwa preparazzjoni. Maħsul bid-dem tiegħu mifdi għalih innifsu, mixtri għalih. Ejd li din issija dorċ intlejh indimġ, inċ maħsul fid-dem pur tal-ħaruf. F'din id-dinja kull min jiżżewweġ jieħu dal-pass għax jassumi u joħlom illi ħajtu se tkun storja ta' mħabba. Vera jew le? Kemm attwalment tkun aktar tard dik jista' jkun storja oħra. Ħafna jiddiżappuntaw ruhom, ħafna jiddiżappuntaw ruhom bil-kbir, u ħafna forsi jgħidu żwieġ ma kienx għalija dak li jiena assumejt. Dik ir-realtà tagħna bħala nies midimba li sljan ħabta nġibdu l-xawatna,
nħarsu l-interessi tagħna aktarx millu koll l-interessi tal-eżis tagħna. Però fid-dinja l-ġdida, Alla nafu li Alla se joħloq smewiet ġodda war ġdida. Fihom tagħmar il-ġustizzja. Din-dinja ġdida la jiżżewġu u lanqas jingħataw żwieġ Ġesu jgħidilna. Iż-żwieġ mhux ħajkun jeżisti, ma jkunx hemm bżonnu tgħidu li le, Ġesu hekk qal. Għaliex? Għaliex fid-dinja ġdida se jkun hemm żwieġ wieħed kbir. Wieħed kbir, fenomenali, grandjuż, meravigliuż. Kristu mal-Knisja tiegħu. U dak huwa żwieġ. Iż-żwieġ tissa huwa biss riflessjoni dim ta' żwieġ perfett li għad ikun fid-dinja l-ġdida. Kristu l-Knisja tiegħu li jafu jħobbu l xulxin tul l-eternità kollha. Il-barka divina mbagħad tkun laħqet il-quċċata tagħha. Alla jrid ibarikna, Alla jħobbna u f'dak iż-żmien li ġej kif isajħlu Ġesu. Iż-żmien tissa għaddej minnu. Imma iż-żmien li ġej. F'dak iż-żmien imbagħad il-mħabba Alla tkun intweriet fil-milja fl-isplendur kollu tagħha. Eżajja 62 jgħid. Għax bħalma żagħżugħ jiżżewweġ verġni hekk l-ulied subien tiegħek se jiżżewġuk u bħalma arus jifraħ bl-arusa tiegħu. Hekk Alla tiegħek se jifraħ bik. Timmaġinaw din? Alla jifraħ bina. Diġà qed jifraħ bina. Imma meta tintlaħaq il-quċċata ta' dil beatitudni, Alla jifraħ bina. Aħna li konna dewwa tiegħu li ma konniex naħmluh, li ma ridniex f'ħajjitna, Alla ġibidna lejh bil-ħbula tal-imħabba tiegħu, bħalma sajjiet jiġbed id-dajsa lura lejn l-xat, juża l-forza, juża l-enerġija tiegħu. U hekk Alla għamel magħna. Hekk Alla għamel magħna. Meta Abram bagħat il-qaddej tiegħu u il-familja ta' Rebekka bdew saqsuh fuq Abram, fuq x'ġid għandu u il-qaddej ħab pjaċir jgħidilhom kemm hu sinjur, kemm kien sinjur Abram. U hekk l-arusa Rebekka tajret li tmur miegħu u tiżżewġu l-Iżak. U hekk Alla għamel magħna. Alla beda jurina minn issa, Alla jirrikmanda l-imħabba tiegħu lilna. Bil-meta konna għadna bidinbejn. Alla ma għalniex l-ewwel irriformaw, irranġaw ruħkom, ittjiebu, imbagħad forsi nilqakom. Meta konna għadna bidinbejn Kristu mitalina. U din l-imħabba li Alla beda jurina se tkun ipperfezzjonata fis-smewiet ġodda u l-art ġdida. Din l-istorja illi rrakkontajtilkom illum. Hija qisha fairy tale għalikom jew aktarx storja illi mhux biss tifhimha, imma inti perswas li jien involut fiha din l-istorja, jien parti minnha, jien minsuġ f'din l-istorja tal-imħabba Alla. Jalla tkun hekk, jalla tkun bniedem, raġel mara illi tajt iva. Din l-istorja mhix sempliċement storja kurjuża li smajta u nsejta, imma hija storja illi bidlet l-andament kollu ta' ħajti. Fejn qabel kont fit-triq il-wiesa, issa naf li qiegħed fit-triq id-dejqa, għax dik it-triq hija triq li twassal għal glorja, għal tgawdija ta' Alla li huwa l-imħabba nnifsu. Min għalija kien Victor Hugo minix ċert, romanzier Franċiż li qal l-ikbar barka li l-bniedem jista' jesperjenza fuq l-art hija li jkun maħbub u li jħossu maħbub. Li tkun maħbub u tħossok maħbub. U t-tieni l-akbar barka hija li tħobb. Jekk maħniex nomu nesperjenzaw din il-barka, allura qegħdin nimmissjaw l-oħla u l-aħjar li Alla għandu għalina. L-għanja tal-għanijiet, il-ktib li Salomon kiteb, ċelebrazzjoni ta' mħabba bejn ir-raġel u martu. U wkoll bejn Kristu u l-Knisja tiegħu. Ktib fenomenali sabiħ, jekk ma qrajtuh xaqrawh. Illi 3 darbiet l-arusa tajt, jien tal-maħbub tiegħi. U l-maħbub tiegħi huwa tiegħi. U jalla kollha kemm aħna nisma' Ġesu il-maħbub talla.
mod li lna propjament biex jilbarħa li nifsu. U tiegħi, u jien tiegħu. Li tkun maħbub, tħossok maħbub u tħobb. Muru għamilek.